Dr. Camilleri, Dr. Noel Camilleri, Chairperson tal-Kunsill tal-Volontarjat, Dr. Anthony Abela Medici, il-Kummissarju tal-Volontarjat, u Dr. Frank Fabri wkoll, il-Permanent Secretary tal-Ministeru, u Dr. Grima ġim sejjaħ fuq xogħol allura kellu jħallina qabel. Insellimlu wkoll. Jekk hawn xi ħaġa li bħala soċjetà irridu nogħżu huwa l-volontarjat. Għaliex mhux biss hemm is-sagrifiċċji personali tal-individwi li mill-ħin ħieles tagħhom ikomplu jikkontribwixxu lejn is-soċjetà. Imma hemm ukoll is-sagrifiċċji tal-familji tan-nies fil-volontarjat li naturalment jiċċaħdu anke minn dak il-ħin lill-persuna, l-membru tal-familja tkun qed tagħti fil-volontarjat. Imma iktar minn hekk, is-sem tal-volontiera, tal-membri tal-volontarjat lis-soċjetà ma tkejlux. Ma tkejlux. Għaliex il-valur kultant laqqas nindunaw fil-pront kemm ikun kbir. Il-fatt li min jaħdem fil-volontarjat qed jaħdem bl-isħat ieħor, il-fatt li qed jaħdem billi jagħti jiċċaħħad minn ħinu għal ħaddieħor. Dawn dal-fatturi u flimkien ukoll mal-fatt li l-membri tal-volontarjat jaħdmu flimkien, jaħdmu bħala tim, dawn huma valuri li ta' eżempju kbir u li jinkoraġġixxu ir-reżiljenza fis-soċjetà tagħna. Jiena nemmen ħafna li s-soċjetà Maltija b'saħħitha għax għandha tant membri li huma impenjati f'livelli differenti u foqsma differenti bħala volontiera. Nemmina bisħieħ. Imma mbagħad hemm ukoll fattur ieħor li fil-fema tiegħi huwa ta' importanza kbira. Jew sem importanti ħafna. Il-volontarjat organizzat fl-għaqdiet fis-soċjetà ċivili hemm statement qawwi ta' ċittadinanza attiva. U allura norbot dan is-sem ukoll mad-demokrazija tagħna. Forsi ma nkunux konxi meta nkunu qegħdin naħdmu fl-għaqdiet rispettivi tagħna li bis-saħħa tal-attiviżmu tagħkom u tal-fatt li intkom ċittadini attivi qed issaħħu wkoll id-demokrazija parteċipattiva. Intkom parti minn proċess ta' demokrazija parteċipattiva. U wkoll is-soċjetà ċivili, kull fejn ikun hemm soċjetà ċivili b'saħħitha. Hemm dik il-vuċi li tgħin ukoll fir-regolamentazzjoni tas-soċjetà li ngħixu fiha. U allura meta nqisu it-tant u tant valuri li joħorġu mill-attiviżmu li joħroġ mill-volontarjat, żgur ma jistax jitkejjel u laqqas tista' tagħtih valur. X'kif jgħid l-Ingliż invaluable. Jiena rrid nifraħ lil kull min ġie nominat. Rrid nifraħ lil kull min ġie identifikat biex jieħu l-premju. Imma mbagħad rrid insellem lil dawk il-mijiet kbar ta' volontiera li b'xi mod qatt ma nqabdu taħt ir-radar tal-midja tagħna li jaħdmu qatih fil-komunitajiet tagħna u li qed jagħmlu ġid kbir fost il-poplu tagħna. U forsi hawn nixtieq nagħmel suġġeriment għall konsiderazzjoni tal-Kunsill li nagħmlu wkoll bħalma ġie introdott tal-premju speċjali din is-sena ikun hemm premju għal dawk il-volontiera li jaħdmu fil-komunitajiet tagħna biex għaliex ħafna drabi
min jaħdem fl-aqdiet il-kbar nazzjonali jista' dawn li jaħdmu fil-parroċċi lokalità villaġġi tagħna jaqgħu taħt id-dell tal-aqdiet nazzjonali. U naħseb li għandna nidentifikaw ir-rwol tal-volontiera tal-mijiet kbar ta' volontiera li qed jaħdmu fil-livell tal-komunitajiet, fil-livell tal-villaġġi tagħna. U qed ngħidu dan għax jekk hemm xi ħaġa li bla dubju ta' xejn ġejt konxja tagħha kemm ili President huwa proprju x-xogħol kbir li jsir fil-villaġġi tagħna u minn mijiet kbar ta' volontiera, minn mijiet kbar ta' volontiera. Nies li qed iżommu dal-komunitajiet tagħna fil-villaġġi tagħna flimkien. Ġid kbir li l-istess ma tkejlux bla qies. U rrid nagħmel da suġġeriment. To be honest, għaliex kont qed ninnota anke nominati stess Noel, ġifieri forsi tgħidli stajt ħallejta. Imma aħjar ngħidha issa u forsi tikkonsidrawha. Ma xtaqt niġbed l-attenzjoni wkoll. Għaliex naħseb irridu naħdmu iktar fost iż-żgħażagħ tagħna biex inżidu l-volontarjat. F'Jannar li għadda ġie ppubblikat il-Flash Eurobarometer on Youth in the European Union. U section minna kienet propju fuq volunteering u civil society organizations. U l-indikatur kien 12 xahar ta' qabel naturalment l-average ta' żgħażagħ Ewropej li jagħmlu volunteering, huma volontiera, huwa ta' 31%. Filwaqt li żgħażagħ Maltin li qegħdin impenjati f'attiviżmu tal-volontarjat huwa ta' 23%. Ġifieri qegħdin below l-European average. Imma mbagħad kien hemm ukoll indikatur fejn tqal li ħanejd eżatti kif intqalet. Volunteering among youth hawnhekk qed jitkellem mod ġenerali, ir-rapport ġifieri qed jitkellem għall-Ewropa kollha. Declined slightly. However, the most Maltese youth that declined by 4%. U naħseb hawn għandna spotlight. Ġifieri bħallum tas-sewja ċelebrazzjoni tal-valuri kollha li l-volontarjat jagħti lis-soċjetà tagħna u naturalment ċelebrazzjoni wkoll ta' individwi li ilhom jaħdmu qatih fil-qasam tal-volontarjat, imma hija opportunità wkoll fejn nagħtu naraw fejn irridu nagħmlu l-enfasi. U naħseb li bla dubju ta' xejn il-qasam taż-żgħażagħ irridu nagħtu kasu. Jiena mill-esperjenza tiegħi għandna ħafna żgħażagħ tajbin u jixtiequ ma probabbli ma jkunux jafu minn fejn jridu jibdew. Ma jkunux għadhom iltaqgħu ma dik ix-xi ħaġa li forsi timmotivhom biżżejjed biex jersqu l-quddiem. Se naf li da matul is-snin dal-aħħar snin kien hemm anke inċentivi min-naħa tal-Kunsilju kellha l-Kummissarju m'iniex ċerta. Imma kien hemm xi inċentivi biex inħajru żgħażagħ jersqu l-quddiem. Jiena naħseb irid ikollna anke review ta' dawk l-inċentivi ħalli wieħed ikun jista' jara fejn we need to put the trust ħalli nkun nistgħu ninkoraġġixxu iktar żgħażagħ jersqu l-quddiem. Ma rridx nieħu fit-tul, nirringrazzjakom għal darb'oħra, jiena dawn huma okkażjonijiet fejn inħossni tassew onorata li nkun mistiedna u nħossni tassew privileġġjata li nkun fost dal-qlub kbar Maltin li senza interessi mill-ħin ħieles tagħkom tikkontribwixxu biex is-soċjetà Maltija, il-komunitajiet differenti, diversi tagħna ikunu jistgħu jimxu l-quddiem. Grazzi tassew minn qalbi u nħossni tassew gburija bikom il-koll.